għadna u koll għadna l-prioritetta na għadkun aħna nsaxu jissu interni ma saħu b-mod u koll jaffetwa b-mod diretto significanti li ċittadin Ewropew. U fil-fatt din hija waħda mill-inizjattiva għabenna kienu ħadmu il-Presidenza Slovakka u koll fija ħadmu mhux ħażin. Irnexxielna li aħna nagħlqu trialogs kollha li kellna u issa jiġi fisseħ kif qabel f'Ġunju ta' dis-sena.